Kien is-sit netnews.com.mt li kkonferma li l-katavru li nstab il-ġimgħa li għaddiet f'karozza fil-wied ta' Ħalqormi huwa ta' Mario Farrugia, ir-raġel li kien ilu numru ta' ġranet rapportat nieqes. Jidher li l-familja ta' Farrugia ġiet informata li t-testijiet tad-DNA li saru ftit tal-imilu ikkonfermaw l-identità tar-raġel. Fil-fatt kien l-avukat tal-familja li infurmhom dan l-iżvilupp importanti u aktar tard wara l-aħbar fuq il-portil tagħna ħarġet ukoll il-konferma uffiċjali mid-depo. L-uniku membru tal-familja li kellu Farrugia huwa ħuh u kien għalhekk li ġie mitlub jagħmel id-DNA ħalli dan jitqabbel ma' dak tal-vittma u fil-fatt id-DNA qabel. Issa il-familja qed tistenna kif se jkomplu l-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija u x'inhuma x-xenarji possibbli li qed jiġu studjati b'rabta ma' dan l-omiċidju. Il-katavru ta' Mario Farrugia kien instab maqful fil-bagol tat-taxi li kien juża huwa stess. Is-sejba kienet saret f'Ħalqormi wara li persuna nnotat riħa qawwija ħirġa minn din il-karozza. Farrugia inqatel b'daqqiet ta' sekkina f'sidru li kienu fatali u b'kollox fuq il-katavru instabu mal-40 daqqa. L-analiżi forensiċi permezz tat-testijiet tad-DNA kienu meħtieġa minħabba li l-katavru nstab fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni u ma setax jiġi identifikat mill-ewwel. Il-vittma kellu 62 sena u kien jgħix Pembroke. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa, Gabriella Vella.